Iż-żjara tal-Papa f'Malta se ssir fl-ewwel kwart tas-sena d-dieħla. Dan intqal mill-Prim Ministru Robert Abela waqt laqgħa mal-Papa fil-Vatikan. Iż-żjara tal-Papa kienet ġiet posposta s-sena l-oħra minħabba l-imxija. Papa Franġisku se jkun it-tielet Papa li se jżur pajjiżna wara darbtejn b'mod uffiċjali mill-Papa Giovanni Paolo II u darba mill-Papa Benedittu XVI. F'udjenza privata l-Prim Ministru u l-Kap ta' Knisja Kattolika tkellmu fuq diversi temi oħra apparti żjara tal-Papa, fosthom l-immigrazzjoni u t-tibdil fil-klima. Meta l-Prim Ministru Malti u Papa Franġisku tkellmu dwar l-immigrazzjoni, il-Papa kellu kliem ta' tifħir għal pajjiżna l-mod kif indirizza l-sfidi relatati ma' din il-kwistjoni. Il-Papa rikonoxxa wkoll li pajjiżna ma jistax jaġixxi waħdu għalhekk araf li Malta teħtieġ l-għajnuna biex l-immigrazzjoni tiġi indirizzata. Dwar l-ambjent issemmit l-enċiklika tal-Papa Laudato Si. Il-qdusija tiegħu refera l-isforz maqut meħtieġ minn kull pajjiż relatat ma' din l-isfida globali. Il-Papa u Dr. Robert Abela tkellmu dwar l-inizjattivi ambjentali li tagħmel Malta. Bit-tema ambjentali se tiġi diskussa waqt il-konferenza ta' ġnus maquda COP26 fi Glasgow. Imbagħad il-Prim Ministru Robert Abela flimkien ma' martu Dr. Lidia Abela u bintom Georgia May kellhom laqgħa ma' Papa Franġisku fil-Vatikan. Fil-laqgħa iċkejkna Georgia May għaddiet ukoll kartolina lil Papa firmata minn sħaba fl-iskola. Il-Papa u l-Prim Ministru flimkien mal-kumplament tad-delegazzjoni Maltija skambjaw rigali lil xulxin.